24 xahar ta' ħidma bla waqfien mill-Fondazzjoni Marigold issarfet f'għajnuna lil bosta entitajiet li jaħdmu fil-qasam tal-volontarjat fost oħrajn. Il-Fondazzjoni twafqet minn Mart il-Prim Ministru Michel Muscat li hija wkoll iċ-chairperson ta' Marigold. F'okkażjoni maħsuba biex tkun immarkata l-ħidma li saret u tingħata aktar għajnuna, Michel Muscat tkellmet b'sodisfazzjon. Kienet esperjenza sabiħa ħafna fejn tiltaqa' ma' kull tip ta' nies, tara d-batijiet tan-nies, tara l-problemi tan-nies, ma tara wkoll ir-riżultati, tara wkoll tama. U aħna bħala Marigold aħna Umbrella Foundation, allura aħna ovvjament nagħtu każ kważi l-kawżi kollha li jaqgħu taħtna. Ibda minn kanċer, ibda minn mental health, ibda minn autism. Għandek ħafna kawżi li jgħu ħafna NGOs li qegħdin jaħdmu jagħmlu ħafna u ħafna xogħol, però forsi jkollhom bżonn dik il-ftit għajnuna sabiex isemmaw leħenhom. F'attività Villa Fransija, Michel Muscat ippreżentat donazzjoni ta' €9,000 li nġabru mill-attività Pink October. Parti sostanzjali minn dawn il-flus ingħataw lil Mater Dei biex tinxtara magna li tintuża qabel u wara ssir operazzjoni tal-kanċer tas-sider. Xi ħaġa li fisser l-importanza tagħha id-Direttur Ġenerali fil-qasam tas-saħħa Clarence Paċ. Permezz ta' dil-magna in-nisa li għandhom kanċer tas-sider ħajkollhom servizz ħafna aħjar. Bażikament il-magna li hija portable X-ray machine ħadd intuża kemm qabel u kemm waqt l-operazzjoni u permezz tagħha ikunu l-kirurgi jkunu jistgħu joperaw b'aktar preċiżjoni, ikunu iktar ċerti li neħħu il-kanċer tas-sider waqt l-operazzjoni nnifisha. Tqassmu wkoll donazzjonijiet li naqdiet li jaħdmu favur il-persuni morda bil-kanċer bħal Putino Cares, Carvella Foundation, Hospice, Europa Donna Malta u Action for Breast Cancer. Għajnuna li hija waħda li tiswa daqs mit-lodeb. Illum għamilna l-Action for Breast Cancer Foundation, sewa, sabiex persuni li jintlaqtu minn din il-marda isibu aħjar mill-isibtiena. Illum għandna ħafna trattamenti aktar avanzati, illum aħna fil-foundation tagħna noffru anke psychological support, mhux biss għall-pazjenti imma wkoll għall-familji tagħhom jew għall-partners tagħhom. Filwaqt li ngħatat ukoll donazzjoni lill-Università ta' Malta biex tkompli bir-riċerka dwar il-kanċer, is-Sinjura Muscat tennit l-impenn tal-Fondazzjoni li l-ħidma favur min għandu bżonn tissokta fi żmien li ġej.